Il-mużika, mezz ta' kif ir-residenti ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin jiskopru lilhom infushom. Għaldaqstant grupp ta' residenti fil-faċilità korrettiva ħasbu li għandha tinbena kamra fejn huma jistgħu jitalmu u jipprattikaw il-mużika. Din il-kamra soundproof inbniet mir-residenti stess. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija qal li f'din il-faċilità hemm residenti b'talent mużikali u permezz ta' din il-kamra ġdida se jkun assigurat li l-ħin tar-resident ikun utilizzat aħjar. Jara x'korsijiet hemm bżonn, waħda minnhom huwa propju il-mużika u allura nkomplu b'dan is-sens tagħna ta' riabilitazzjoni effettivament li aħna għandna bżonn. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm il-President George Abela. Il-President qal li l-residenti tal-faċilità qed jgħaddu messaġġ lis-soċjetà, messaġġ li juri li huma qatt għandhom valur. Il-Kamra tal-Mużika se tgħinhom jirriformaw ruhom sakemm jasal il-mument biex jerġgħu jintegraw fis-soċjetà li taċċetthom lura possibilità ta' xogħol. Waqt din l-inawgurazzjoni il-Ministru Mallija ħabbar li kien ħatar lil Mark Vella bħala manager għall-edukazzjoni u r-riforma tar-residenti fil-faċilità korrettiva. Il-messaġġ huwa li nixtieq li din il-kamra tkun fejn bniedem jitgħallem il-mużika, jista' jirrikordja l-mużika u anke tkun parti mis-sistema edukattiv ta' dan il-pajjiż. Il-Ministru konkluda li dan kollu qed isir sabiex ir-residenti jkunu dixxiplinati u riformati b'serjetà u bekk joħorġu mill-faċilità bħala ċittadini li kapaċi jintegraw fis-soċjetà.